Bħalma jsir f'bosta bliet ewlenin madwar l-Ewropa u d-dinja, it-tlieta filgħaxija fil-Belt Kapitali Maltija se jsiru ċelebrazzjonijiet nazzjonali li bihom tintlaqa s-sena l-ġdida. Dawk li serħu lejn il-Belt Valletta jistgħu jgawdu spettaklu ta' sizzijat fuq il-park prinċipali f'Misrax San George li jibdew mit-8 ta' filgħaxija u jtulu sas-9 ta' filgħodu. Fost l-aqwa talenti lokali se jieħdu sehem f'dan l-ispettaklu bidħul b'xejn u qed isib lill-band Awċija The Travelers, Ozzelino and the Candy Mots, Kevin Kalleja flimkiema Kert Kalleja u Gaja Kawki, waqt li jalaq is-serata DJ lokali D-Ray, Nate Darmanin, Frank Zammit u Valentina Rossi se jkunu l-prezentaturi matul is-serata. Ma joqsux l-effetti speċjali fuq il-palk u l-murtali, sinonimi ma dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li jilqgħu s-sena l-ġdida f'atmosfera maġika u kulurita. Minn barra ċelebrazzjonijiet f'Misrax San George se jkun hemm big screens armati tul triq ir-Repubblika u l-madwar. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, l-organizzaturi inkoraġġixxew lil dawk li se jerħula lejn il-Belt Valletta biex jagħmlu użu mit-trasport pubbliku, kemm permezz tal-karozzi tal-linja, kif ukoll bil-baħar minnu lejn tas-Sliema u l-Kottonera, bis-servizz se jkun estiż sas-satej ta' filgħodu. Iżda l-organizzaturi dehru maħsuda, meta kienu mistoqsija jekk ħasbux biex tiġi indirizzata l-problema ta' nuqqas ta' karozzi tal-linja disponibbli fil-venda biex iwasslu lura lin-nies fil-bliet u l-irħula wara l-fjask tas-sena l-oħra. Dan wara li s-sena li għaddiet, il-venda kienet ippakkjata bin-nies u diversi minnhom spiċċaw l-art wara l-aħħar vjaġġ telaq mimli u ma qabbjomx.